L-akbar u l-aktar prova reċenti li għandhom bħalissa l-investigaturi fil-każ tal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia huma numru ta' recordings ta' telefonati u messaġġi li għaddew bej Jorgen Fenek u Melvin Teuma. Sorsi informati fi ġin investigazzjoni dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia żvelaw ma' in-nazzjon li dan il-materjal diġitali ta' importanza kbira kien konfiskat minant Melvin Teuma waqt waħda mit-tfittxijiet li saru għandu. Kien nhar il-ħamis li għadda l-investigaturi Maltin identifikaw lil Melvin Teuma, ix-xufier ta' taxi, bħala il-middleman fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan seħ waqt interrogazzjoni ta' Melvin Teuma li fija stqar mal-pulizija li kellu informazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Għal ukoll li kien lest li għat informazzjoni l-investigaturi jekk jingħata maħfra kemm fuq dan il-każ kif ukoll fuq każijiet oħra li allegatament huwa involut fihom. Immedjatament kien informat il-Prim Ministru li wara konsultazzjoni mal-Avukat Ġenerali kiteb ittra fis-sens li kien lest li jagħti din il-maħfra lil Melvin Teuma fuq numru ta' kundizzjonijiet. L-investigaturi rriżultalhom li r-recordings tal-konverzazzjonijiet telefoniċi u materjal ieħor diġitali kienu miżmuma minn Melvin Teuma f'waħda mir-residenzi tiegħu. Dan il-fatt kien wieħed sorprendenti għall-investigaturi u li ma kinux qed jistennew li se jagħmlu din il-konfiska daqshekk importanti. L-investigaturi ma stennewx li se jsibu l-akbar prova sissa f'dan il-każ, miżmuma b'mod daqshekk mhux sikur li ma post se tanki wassal biex din il-prova tintilef. Aspett fundamentali f'dawn ir-recordings huwa li fihom hemm riferenza diretta għal qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-investigaturi rriżultalhom ukoll li kien hemm numru ta' drives bi screenshots ta' messaġġi u materjal ieħor li għadda bej Jorgen Fenek u Melvin Teuma dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. In-nazzjon huwa infurmat l-investigaturi Maltin ilhom minn April 2018 li identifikaw lil Jorgen Fenek bħala l-possibbli moħħ jew wieħed mill-imħuħ wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, iżda l-provi li kellhom ma kinux konsidrati biżejjed biex tinstab ħtija. Dan minkejja li f'Novembru 2018 il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia kien ikkummenta fil-pubbliku fejn indika ċar li l-Pulizija u l-investigaturi Maltin kienet jirnexxilhom jagħlqu l-każ tal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Għall-investigaturi Maltin f'dan il-każ mingħajr l-informazzjoni u l-oġġetti konfiskati mingħand Melvin Teuma kien ikun diffiċli jekk mhux impossibbli li jkun identifikat u jitressa il-qorti il-moħħ jew l-imħuħ wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia.